Kif fl-aħħar jiem pajjiżna beda jesperjenza illa li kapaċi joffri s-sajf pajjiżna, l-istess effetti ma derux biss fl-arja fuqna iżda anke fil-baħar ta' madwarna. Il-professur Aldo Drago mill-Istitut tal-Inġinerija u Trasport fl-Emkast flimkien ma' grupp ta' speċjalisti oħrajn ta' kuljum qed jimmonitorjaw it-temperatura tal-wiċċ tal-baħar kif ukoll aspetti oħrajn. Din l-osservazzjoni ta' rutina li qed issir bl-użu ta' satellita toħloq modelli numeriċi li jagħtu valutazzjonijiet ta' kuljum dwar l-okkorrenza tal-mewġ ta' sħana fil-baħar madwar il-Gżejjer Maltin. F'intervista ma' News qrib il-Bajja tal-Ġnejna, il-professur Drago stqar kif il-baħar din is-sena dam ħafna aktar mis-soltu biex jibda jisħon u jilħaq il-livelli staġjonali meta jitqabbel mal-livelli tal-Lulju f'dawn aħħar snin. Għalinna kif anke il-mewġa ta' sħana tal-baħar divenita bħala perjodu li matulu t-temperatura tal-baħar tisħon iżjed minn normala żmien tas-sajf u tippersisti għal mill-inqas 5 ijiem konsekuttivi. F'dawn il-jiem esperjenzajna l-ewwel marine heat wave. Okay, meta ngħid marine heat wave ifisser li t-temperatura tal-baħar mhux bil-fors tkun għoliet ħafna, imma tkun għoliet aktar minn ċerta anomalija fir-rigward tal-klimatoloġija. Ġifieri meta t-temperatura tkun qabżet b'ċerta ammont in-normal. U minn mit-tnejn li għadda, qegħdin nirreġistraw l-ewwel marine heat wave ta' dan is-sajf. Nistgħu naraw kif sa 9 ta' Lulju li għadda t-temperatura tal-baħar bil-lejl kienet għadda taħt il-medja klimatoloġika għabbażi tal-aħħar 30 sena ta' informazzjoni. Sussegwentament it-temperatura tal-baħar f'pajjiżna għoliet malajr bi 3 gradi Celsius minn 24 grad Celsius sa 27 grad Celsius fi 3 ijiem biss. Sa 15 ta' Lulju intlaħqet il-marka ta' 28 grad Celsius u mistenni jkompli jiżdied fil-jiem li ġejjin. Il-professur Drago tenna li din is-sħana kollha li dieħla fil-baħar ġejja mill-enerġija terminali tax-xemx li tinvolvi flussi fenomenali ta' enerġija. U kompla li jekk nikkonsidraw biss trixxa ta' ilma wiesa 20 km madwar il-Gżejjer tagħna ikun jeħtieġ madwar 200 biljun kilowatt fis-sija ta' enerġija biex jissaħnu l-10 metri tal-wiċċ b'4 gradi Celsius. B'dan kollu jkun l-ekwivalenti tal-produzzjoni lokali tal-elettriku għal 10 snin għal kull nofs grad żieda fit-temperatura. Dan kollu wassal biex bdiet l-ewwel mewġa ta' sħana fil-baħar dan is-sajf. Il-professur kompla jgħid kif id-differenza din is-sena hi li dawn l-avvenimenti jistgħu jarawhom, isegwhom u jifhmuhom iċ-ċittadini fuq applikazzjoni apposta fuq il-mobile li jibxejn. Din l-għoda diġitali ġiet żviluppata fil-proġett Stream immexxi mill-Emkast bisħab mal-MST Audiovisual Limited u Think Design Limited u finanzjata mill-Fond ta' Riċerka Spazjali tal-Entità Governattiva Xjenza Malta. Fil-fatt nagħtu kategorija ta' livell differenti ta' intensità. Minn intensità moderata, sa intensità iktar qawwija, sa anki intensità estrema. Ġifieri għandna għodda biex kompletament nżommu taħt għajnejna dak li qed jiġri fir-rigward tal-temperatura tal-baħar. Li nafu li huwa fattur importanti anki biex nevalwaw l-impatt fuq l-ekosistema. Din l-innovazzjoni li unika sal-lum twassal analiżi speċjalizzata tad-dejta satellitari fil-forma ta' mapep operattivi li jiddeskrivu l-intensità u t-tul ta' temperaturi anomali fil-baħar abnormali. Id-dejta hi disponibbli għal kull post jew żona ta' interess u saħansitra medda tajba tal-kosta tan-nofsinhar ta' sqallija bit-temperaturi differenti tal-baħar tal-ġurnata.